Il-Prem-Ministru huwa bniedem ignorant għaliex apparti il kuntestu l-background tiegħu. Dan huwa bniedem illi ma jaqrax għandu mentalità ta' avukat tar raħal u inti ma tistax ikollok mentalità insulari u tmexxi pajjiż b'dik it-tip ta' mentalità. Il-konsegwenzi ta' dik il-mentalità i li inti ma tkun kapaċi ta' amel xejn, la tkun kapaċi ta' amel kbar gbar fil pajis u ma tkun kapaċi, ke... ma tkunx kapaċi tindirizza affarijiet gbar li għaddejjim minnom pajizna palissa. il it-tibdil ta' komissarju, it-tibdil l-inkluzjoni ta' Aleksandra Mamon fl-Economic Unit, il-setat li mux il-setat ma' rizorsi li kibru fl-Economic Crimes Unit, skużani, zheni... e... tibdil gbar Issa, l-unika tibdil sinifikanti li ħalla impatt tangibli fil-ġlida kontra l-korruzzjoni u li kellek bidla fil kummissar tal pulizija li da eventualment ressa il-kieċ kembri il-qorti fuq kas wieħ fuq il-kas tal-elajt. Sawa, issa, imma da kas wieħed biss, ġifiri aħna għat rrit naraw il-frott ta' din is suppost id-deċizjoni u għadna qed nistennew. Għifiri, sissa għadna qed nagħtu il-benefiċċju il ta' dubju fuq għadi, jekk il-kummissarju ux eventwalment sajressaq ħafna nies il-qorti fuq korruzzjoni u da hemm ħafna ġifiri u hemm ħafna aspetti u koll u ħafna livelli u koll. Ma isma, ħanu nota ta' d-dġismu, biex id-digressjoni ma' tkunx u għada u nota ta' li għamur l-ore. Imma, ma' mux kapaxi laħarħaġ, specialjat, mux kapaxi deċizjonijiet. Ovvjament, u di tista tara, eżempju, fil-pandemija u s-sena l-oħra, meta da' fetax kollox, feta kollox biex jintoġob ma nies eh, illi jagħmlu l-parties eh, illi jagħmlu dat tip ta' parties veraċi pa' turisti u rajt right? u da feta għal pajjiż għal beneficju tagħhom u rġajna spiċċajna kellna nagħal u għajna u qudiem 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 id-dinja x'kien l-istorja fuq il-BBC u deret il-Ministru tat Turizmu li kienet konfidenti u ba spiċċajna ġejna kellna nagħal u kollox, jiġifieri dawn huma kollha provi ta' kif dal-bnidem jirraġuna jaħseb u jagħmel jew bħal meta eżempju kien il-multi fuq il-COVID u mbagħad ħafirhomlhom. Ġifieri dan bnidem illi għalfej, għalfejn, dik il-mossa tal-multi tal-Covid? Biex ta' xinforma xdik il-xorta ta' deċiżjoni? Għaxu bnidem li jħob jintoġob.